F'intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil kompla jiddefendi l-iskema ta' dejn sigriet għalli jaqbillek iktar tinvesti 10,000 euro f'ċedola tal-Partit Nazzjonalista milli tpoġġihom f'bank. Jagħtu bħala self lill-partit 10,000 u jieħdu lura 4% interessi. Jiġifieri kull sena jieħdu 400 euro. Jiġifieri huma qegħdin jieħdu kważi aktar milli llum ħafna banek jagħtu. Kważi iżjed jaqbillek tagħmilhom fiċ-ċedoli milli jaqbillek tpoġġihom fil-bank. Simon Busuttil tkellem dwar l-iskema ċedoli fil-jum li qalli mill-iskema il-partit daħħal ma' 3 miljun euro u l-Prim Ministru appella l-pubblikazzjoni tal-ismijiet biex ikun hemm trasparenza. Iżda minflok qalli se jippubblika l-ismijiet, Simon Busuttil iddefenda lil min fassallu l-iskema li tmur kontra l-ispirtu tal-liġi tal-finanzjament tal-partit. Qed insellmilha lil-len għaliex għamlet ħidma kbira fuq il-finanzi tal-partit imma anke fuq din iċ-ċedula b'mod partikolari. U kull min jaf il-len jaf ukoll x'tip ta' bniedma professjonista x'tip ta' bniedma illi l-affarijiet tagħmilhom sew. Kien aktar kmieni din is-sena li l-Partit Nazzjonalista nieda skema ta' dejn sigriet bil-ħsieb li tagħmel tajjeb għad-dejn li għandu l-istess partit, skema li tmur kontra trasparenza fil-liġi tal-finanzjament tal-partiti politiċi u dan għax l-ismijiet ta' min sellef il-flus li l-Partit Nazzjonalista mhumiex se jkunu ppubblikati. Brabta ma' din l-iskema hemm madd kbir ta' mistoqsijiet oħra bħal minn fejn ġejjin il-flus u evażjoni tat-taxxa.